Il-Gvern ser jiġri wara l-kontijiet moħbija kull imkien mhux biss fl-Iżvizzera. Waqt li kien intervistat fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hemm pajjiżi oħra bħall-Iżvizzera li l-banek tagħhom jaħbu il-flus. Dan wara informazzjoni pubblikata minn konsorzju ta' ġurnalisti investigattivi dwar flus moħbija f'kontijiet tal-HSBC fl-Iżvizzera. Il-Gvern Malti mhux ħajkun qiegħed jieqaf hemmhekk, imma ħajdur aktar entitajiet u ħajamel dak kollu possibbli biex ikollu l-informazzjonijiet kollha neċessarji mhux biss dwar dan il-każ imma dwar kull każ ieħor li jista' jkun hemm. Il-Gvern qed jitlob l-informazzjoni. Tlabna formalment lill-awtoritajiet kompetenti internazzjonali għal din il-lista. Iżda qed jitlob li tinġib lista oħra li kienet mitluba minn Gvern Nazzjonalista 5 snin ilu li qatt ma waslet. Kienet issemmi tal-ewwel darba fl-2010 jekk minn żball u li ma kienet ġiet segwita mill-Gvern ieħor tintalab ukoll. Fuq il-kwistjoni tal-Greċja, l-Prim Ministru qal li minkejja li ntqal intlaħaq qbil mal-Greċja, fil-verità jħoss li kien hemm biss posponiment tal-problema. Madankollu nnota li l-Greċja aċċettat punt illi Malta saħqet dwaru. Jiġifieri li l-Greċja qiegħda tgħid bil-miktub minix ħankun qiegħed nitlob li jinqata' xi parti mid-dejn li għandi ma' pajjiżi oħra u aħna dak li qedna. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-pensjonijiet, qal li ma jaqbilx mal-Oppożizzjoni dwar it-tieni pilastru li essenzjalment ifisser li tiżdied il-bolla għaliex dan jagħti daqqa kbira lil min l-aktar illi għandu bżonna. Minflok jaqbel ma' pensjonijiet volontarji, jekk wieħed lesti faddal xi ħaġa aktar jiffranka t-taxxa, filwaqt li jkun hemm aktar miżuri sabiex aktar nies joħorġu jaħdmu. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-prezz tal-fuel. Simon Buzuttin ma nafx jekk hux ħajkompli jitkellem pereżempju fuq il-prezz tal-petrol. Għax issa l-prezz tal-petrol fl-Ewropa qed jola u f'Malta raħas. Issa ġejna f'sitwazzjoni illi konna fl-aħħar xhur resqillejja fejn il-prezz tal-fuel average fl-Ewropa huwa ola mill-prezz tal-fuel li qed inħallsu il-Maltin.